jiena kilt fis-sitta u mbagħad rġajt kilt fil-11 għandi ħin twil li għadni ma kienx. Il-ġimgħa l-oħra jew ta' qabel permettu li ftit kont qiegħed fl-uffiċċju tiegħi u smajt il-Karl għaddej ma' Dr. Portelli titkellmu dwar l-intermediate fasting u ġvera. Kienet interessanti ħafna. Dr. Frank? Dr. Frank Portelli. Favorija, Dr. Frank? Hija favorija, iva. Favorija nawej. Għal ukoll li wieħed irid joqgħod attent għal minn fuq xi mediċina ma jistax. Serju, serju min rajdu ukoll il-medku. Ma taħsibx li jekk tagħmel training fil-għaxija ħadd istimula lilek innifsek u ħadd tkun ħadd bagħti biex torqod pereżempju. Ħafna nies iwa sakemm ma drawix. Vera. Mejva. Away. Mela, mela. Pereżempju qed ngħidu jien naf xi logħba Champions League dik tibda fid-disa' neqsin kwart. Issa plejer tal-futbol li ruħajtu kollha jilgħab dejjem tard billej. Ma jibqax dejjem isofri ejjem sejħu lek biex jorqod bħabba l-adrenalina daqs kemm ikun fil-bidu. Issa jkien hekk xi final u baqgħu jiċċelebraw u jolew. Kien minn tiegħek mortu għamilt satejn tiġri l-adrenalina tkun telqitlek imbagħad u ġejt lura iktar kalm u iktar les biex torqod. Mhux kulħadd l-istess. Ejjej dawn l-affarijiet tant kemm huma individwali, individwali. Ara għandek min kif qed jgħid Mark illi jgħidlek pereżempju żvugajt sriħajt u għala kont kalmu għallura iktar beda ġej in-nas. Imma jgħidlek tibqa' qis nippampjat isata tibda l-ġurnata ma nistax norqod. Allura aħna rridu nsibu dik ir-rutina personali li ħatejna noqdu. Ħanżik xi ħaġa ġvera importanti. Mela, fejn jidħol imbagħad għax intom semmejtu s-supplimenti, again, parir mediku dejjem nieħduh minn tabib farmacist, però apparti li vera jgħinuna affarijiet bħal ħut, salamun pereżempju li jkunu rich f'dak li jidhulhom essential fatty acids, tajjeb. Min minna speċjalment ma jħux biżejjed ħut jew ma joġbux il-ħut, irrid jimmira li jieħu madwar 1000 mg ta' EPA u DHA jgħidulu. Ġifri dak li kun jista' jieħu nota tagħhom u jista' jiċċekki daqsxejn anke mal-farmacist jekk xparir. Da jsibu li jgħinu anke. Żejt tal-ħut hawnhekk. Żejt, però mhux kollha għandhom ammonti suffiċjenti. Da qed nitkellem jien fuq nies li forsi jbatu biex jorqdu. Affettwati naqra minn issues psikoloġiċi kif semmejna li jinkwitaw depressjoni, eċċetera. Jiġifieri dik anke huwa.